Għandna konferma li għandu jkun il-Gvern li jieħu azzjoni jekk qed isir abbuż fil-prezzijiet u l-poplu għandu jkun protett b'istituzzjonijiet li jaħdmu għall-poplu u mhux għall-Gvern ta' Roberta Bela. Hekk stqar il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn wara nofsinhar fid-Dar Ċentrali, konferenza li kienet indirizzata mix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja kif ukoll mill-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus. Ix-Shadow Minister għall-Ekonomija qal li s-sidien tan-negozji qed jaffaċċjaw sfidi kbar kuljum bl-għoli tal-ħajja qed ħalli impatt diżastruż. Huwa saħaq li l-Gvern ta' Roberta Bela għandu r-responsabbiltajiet xi jġorr fost l-oħrajn li jara li jkun hemm level playing field fost in-negozji. Apparti minn hekk huwa aċċenna għal fatt li l-Partit Nazzjonalista dejjem ġab l-interessi tal-poplu l-ewwel u qabel kollox, kif ukoll fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex pajjiżna jkun jista' jaffaċċja l-pjaga tal-għoli tal-ħajja. Il-proposti tal-Partit Nazzjonalista jinkludu li ż-żieda tal-kola ma tkunx intaxxata, li jkollna karriri ta' kwalità li jħallsu aktar, kif ukoll li jitwaqqaf fond nazzjonali li jgħin kemm lill-importaturi kif ukoll l-esportaturi. Il-Partit Nazzjonalista jemmen f'politika ta' wens lill-familji biex jaffrontaw l-għoli tal-ħajja. Dan jista' jsir fuq kollox billi naħdmu fuq mudell ekonomiku sostenibbli, xi ħaġa li ilna nitkellmu dwarha, mudell ekonomiku sostenibbli li iva iwassal għal pagi li jrendu aktar, pagi aħjar u mhux cheap labor. Il-cheap labor lafsa fuq il-pagi tal-ħaddiema Maltin u għawċin li qed wassal għal kundizzjonijiet tal-għejxin dejjem aktar diffiċli għal familji Maltin. Min-naħa tiegħu il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Aġus irrefera għat-talba li kien għamel l-MP Laburista Aġus Saliba lill-Kummissjoni Ewropea sabiex jiġu investigati l-importaturi, talba li sarfet f'konferma li jekk hemm xi abbużi fil-prezzijiet għandu jkun il-Gvern li jieħu passi u mhux l-Unjoni Ewropea. Peter Aġus saħaq li fl-Ewropa għandu jkun rappreżentanza li tiddefendi lill-poplu Malti u mhux li taħdem kontrih. Flok l-istituzzjonijiet insaħħuhom edin nippruvaw nibbajpassjawhom. Jien hawnhekk nagħmel referenza għad-diskors tal-President tar-Repubblika Miriam Spiteri de Bono li qaltilna li l-istituzzjonijiet iridu nsaħħuhom. Iridu nsaħħuhom billi nużawhom, mhux billi nattu xtur il-Gvern u waqqgħu dak li huwa kompetenza tal-awtoritajiet Maltin fuq l-awtoritajiet Ewropej. Giulia Falzon għal Net News.